F'attività politika l-ħadd filgħodu f'Ħalaxa bit-tema Familji b'saħħithom garanzija għall-futur. Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela tenna mill-ġdid li l-baġit tas-sena d-dieħla u l-aqwa wieħed li qatt ġie ppreżentat fl-istorja ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li nnota li s-sensla ta' pajjiżna u allura tal-ekonomija tagħna huma l-familji. Il-Prim Ministru rimarka li l-pensjonijiet illum huma ogħla mill-paga li kienet tingħata fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Sa dan it-tant qal li dan il-baġit bħal dawk ta' qablu jindrizzaw l-anomalija li ħolloq il-Partit Nazzjonalista fil-pensjonijiet. Issa ħadd ieħor qal qassamna nofs ħobża. U jew ġibtu għatlu il-pensjoni tal-lum ijola mill-pagi illi kien hemm fi żmienkom. Dik l-akbar differenza. Żidiet fil-pensjonijiet waħedhom tafu b'kemm qassamna b'100 miljun euro f'sena waħda bħala żidiet. Dwar l-istudenti il-Prim Ministru nnota li mhux talli ma nqatax l-istipendju imma talli ġew allokati ħafna aktar flus mhux banqas għal dawk l-awċin li raw żieda sostanzjali f'dan ir-rigward. Dwar il-pjani li kien hemm fil-White Rocks Manuel Island u anke l-proġett ta' Witinċita aċċenna li dawn huma proġetti ambjentali mill-aktar b'saħħithom li verament juru fejn hi l-qalb ta' Gvern Laburista. Intant qabel wassal id-diskors tiegħu il-Prim Ministru żar il-klabb tal-Boċċi ta' Ħalaxa fejn hemmhekk seta' mhux biss jiltaqa' man-nies iżda jifhem aktar l-importanza li jiġu mħarsa d-delizzi u jiġi promoss l-isport fil-ħajja ta' kuljum tan-nies. Hawn nagħmel referenza għal diversi ekonomiji Ewropej oħra li qed ikomplu jimplementaw aktar miżuri ta' austerità dan fil-waqt li pajjiżna qed jara aktar titjib fl-ekonomija u dan hu possibbli biss għax dan il-Gvern għandu l-grinta u l-kapaċità li attira l-investiment lejn pajjiżna. U kompla li Gvern Laburista dejjem kien hemm mal-poplu biex jerfa' l-piżijiet tiegħu fi żminijiet diffiċli fosthom bis-sussidju fil-prezzijiet tal-enerġija. Hawn Dr. Abela rimarka li fil-waqt li fi żminijiet Gvern Nazzjonalista mill-għada jibdew jitqasmu l-kontijiet Gvern Laburista ftit jinbiss wara li ġie ppreżentat il-baġit għall-2026 beda jitqassam iċ-ċekk ta' tax refund. Ħadd ieħor x'kienu jagħmlu fi żmienhom ħallu l-baġit jgħaddi u l-għada jibdew iqasmu l-kontijiet. Aħna għadda l-baġit u l-għada x'ibdejna nagħmlu? Nqasmu ċekkijiet. Brabta ma' sentenza finali tal-arbitraġġ internazzjonali fil-konfront ta' Steward Healthcare, il-Prim Ministru qal kif din ikkonfermat li għal kull ċenteżmu l-intefaq Malta ħadet lura xi forma ta' servizz. Dan fil-waqt li s-sentenza xejnet għal kollox il-gidba mxerda mill-Partit Nazzjonalista u ta' madwaru li Steward Healthcare ħarbu minn pajjiżna b'400 miljun euro. Qabel annota wkoll li fil-waqt li l-PN nipprova jikkopja dak li propona l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana dan xorta ġab il-biċċa xogħol ħażina u ħalla faxxa ta' nies barra. Il-mexxej Laburista temm jgħid li l-baġit li se jkun ippreżentat is-sena d-dieħla u allura jkopri s-sena 2027 se jkun aqwa minn dak li għadu kif ġie ppreżentat ftit jinbissilu e kif se jkompli jkun ta' sosten għax familja b'saħħitha hija garanzija għall-futur. Bdejt billi qsamt magħkom li dak il-aqwa baġit fl-istorja ta' pajjiżna. Tas-sena d-dieħla ikun aqwa. Ikun aqwa għaliex qalbna tħabbat mal-istudenti, qalbna tħabbat mal-familji, qalbna tħabbat mal-ġenituri, qalbna tħabbat mal-pensjonanti, qalbna tħabbat mal-negozji, ekonomija b'saħħitha, futur għal uliedna, Partit Laburista fil-Gvern garanzija illi l-poplu Awċi u Malti jibqa' dejjem miexi il-qoddim fi prosperità ġdida.